L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Is-saħħa lill-Lawċin, is-saħħa lill-Maltin! Waqt li fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun, il-Prim Ministru tella il-kampanja elettorali tal-Partit Laburista, madwar il-pajjiż bdew għaddejjin it-tħejjiet biex anki fit-toroq Maltin u Għawċin jasal dan il-messaġġ pożittiv. F'toroq prominenti fil-pajjiż telgħu qatta billboards li wkoll se jwasslu l-messaġġ tal-Partit Laburista tul din il-kampanja. Intant il-Partit Laburista nieda wkoll il-kanzunetta uffiċjali tal-kampanja li ġġorr l-istess tema.